Eżaminatur tas-sewqan qal lill-qorti li ħassu ippressat ħafna mis-superjur tiegħu tant li spiċċa bi problemi mentali dan sabiex jgħaddi mill-eżami tal-liċenzja lil ċertu ismijiet indikati lilu mill-uffiċjal ta' Transport Malta Clint Mansueto. Charles Lija saħaq fil-qorti lis-superjur tiegħu Clint Mansueto kemm il-darba talbu biex jgħaddi lil dak u lil ieħor mill-eżami tal-liċenzja. Apparti dan, Charles Lija tkellem fuq kif ġie pressat jagħmel test tas-sewqan lil mara Taljana li kellha karta tal-identità skaduta filwaqt li ġie wkoll imġiel jagħmilha test f'van li lanqas biss kellu d-dawl tal-fanali jaħdem. Lija kien qed jixhed quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello fil-proċeduri kontra l-eks direttur ta' Transport Malta Clint Mansueto u tnejn mill-eks ħaddiema kollegi tiegħu Raul Antonio Paċ u Philip Hendrik Zammit. Huma jinsabu akkużati li mexxew reket fi Transport Malta sabiex jiżguraw li kandidati speċifiċi jiksbu l-liċenzji tas-sewqan tagħhom, tant li ċertu kandidati ġew imbuttati minn Kastilja u minn ministri speċifiċi. Fil-qorti x-xhud semma kif huwa jemmen li twarrab għaliex ma kienx qed ibaxxi rasu bħal kumplament għal dak li kien qed jordnalu Mansueto u saħaq li kellu jiġġieled għal xogħlu dan kollu għax mexa sew